Aziz Arċisqof Pawlu, jina nixtieq ngħid grazzi lil Mulej tad-don li tagħna fik. Fik sibna raj ta' qalb ħelwa u umi. Irridu nkunu kif għattilna inti, missjonarji at home, u dak li naqsmu ma' ħaddieħor ikun ġej minn dak li ngħixu aħna. Bierek ruħ tiegħi il-Mulej. La tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħi, li jaħfer ħtijietek kollha, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Is-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla il-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel is-solennità ta' San Giuseppe, l-arus ta' Marija. Illi l-Mulej jafdalu fideh illi jieħu ħsieb lil Ġesu. Ejni tolbu, ħalli aħna wkoll narfu x'inhi l-missjoni tagħna fil-Knisja. Ħalli aħna wkoll narfu nagħmlu dak illi Alla jixtieq minna. Għadrabi illi m'għamilniex hekk, nitolbu maħfra lil Alla. Ħenna lina Mulej. Għax nibna kontra tiegħek. Uri lilna Mulej it-tieba tiegħek. U s-salvazzjoni tiegħek għatina. U jħenn għalina Alla illi jista' kollox jaħfrilna id-nubiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Infaħru il-Alla flimkien. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier illi tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla illi tista' kollox, int afdajt il-misteru tas-salvazzjoni sa kemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien fidil ta' San Giuseppe. Għamel illi bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħ għal kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna illi hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-Mulej kellem lil Natan u qallu: Mur għajt lil qaddejja tiegħi David. Dan jgħid il-Mulej:
Meta inti ittem żmienek u tkun straħajt ma' missirietek, jien inqajjem nislek warajk. Nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu u jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tat-tron tiegħu għal dejjem. Jien inkun għalih missier u hu ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem flimkien. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien inxandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jiena qed, tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem, pass mewwiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien, in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Għamilt patt mal-mażul tiegħi u ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li n-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. Flimkien, in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. U isejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi nżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħu miegħu jibqa' sħiħ. Flimkien, in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abraham jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu id-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustifikazzjoni bil-fidi. Għalhekk il-weda mal-fidi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għal uliedu kollha. Mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham. Il-missier tagħna lkoll, skont ma hemm miktub. Jien nagħmel minnek missier ta' kotra ta' ġnus. Missierna quddiem Alla li fiehu hemmen, li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejja fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta jara ebda tama, Abraham it-tama u hemmen. U hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqallilu, hekk għad ikun kotran in-nisel tiegħek. U kien għalhekk li daġin lilu meqjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Glorja u tifħil lilek Kristu. Ħini dawk li jamru fit-tempju tiegħek mulej huma jfaħruk għal dejjem. Glorja u tifħil lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Ġakob nissel il-Ġuseppi ir-raġel ta' Marija, illi minna twieled Ġesu illi jsejħulu il-Messija. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet tqila bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi, illi kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb illi jibata bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibhom, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi,
bin David, la tibżax tilqa' għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġie bil-ħidma tal-Ispirtu s-Santu. I kollha iben u int issemmih Ġesu, għax hu jsalva lill-poplu tiegħu minn dnubiethom. Giuseppi meta għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-istedina tal-qari tal-lum u ta' din il-festa li aħna qegħdin niċċelebraw hija li aħna narfu dak li jixtieq minna il-mulej. Ħafna drabi aħna jkollna ħafna ħolm fil-ħajja tagħna kif irridu ngħixu, x'iridu nagħmlu, dak li ser inwettqu fil-ħajja tagħna. Imma l-Iskrittura llum turina li mhux biss dak li naħseb jien, imma mbagħad dak li jixtieq Alla għalija u rrid inżewwiġhom flimkien. Jekk jiena nibqa' naħseb fuq dak illi rrid nagħmel u nieqaf hemmhekk, jekk nagħmel dak li jgħid li moħħi ġifieri, inkun limitat ħafna kif nista' inħaddem dak li Alla jixtieq minni. Kif nista' il-grazzja ta' Alla nara l-frott illi tagħmel sens fil-ħajja tiegħi. Imma jekk jiena naraf il-mod ta' kif Alla biċċa biċċa qiegħed jimxi fil-ħajja tiegħi, jekk jiena naraf is-sinjali illi hu jkun qiegħed jagħtini fil-ħajja tiegħi ta' kuljum, hemmhekk nista' naqqat dak li jiena nixtieq, dak li Alla jixtieq minni u dak li hemm bżonn illi nagħmel fil-ħajja ta' kuljum. Min jaf x'kien għaddej fil-moħħ ta' Giuseppi meta Marija qaltlu illi ser ikollha iben. Min jaf it-taqbida kbira illi kellu fil-qalb tiegħu għaliex għax raġel ġust jixtieq jagħmel dak li Alla jgħid fil-liġi tiegħu, imma għaliex persuna li jħobb ma jixtieqx illi jixli lil Marija u allura illi l-oħrajn ħaġruha. U f'din it-taqbida kollha tal-ħajja tiegħu, il-mulej jagħti sinjal u fil-ħolm l-anġlu jgħidlu dak li hemm bżonn isir. Jekk jiena fit-taqlib tal-ħajja tiegħi, il-moħħ tiegħi jibqa' jfittex dak li Alla jixtieq, allura Alla jagħtini is-sinjal li għandi bżonn biex inħaddem il-barka tiegħu. Tista' tkun kelma li jgħidli xi ħadd. Tista' tkun xi ħaġa li jiena rajt u ħallietni illi naħseb fuqha. Jista' jkun il-vuċi tal-kuċjenza illi tkompli tmexxini lejn dak illi Alla jrid. U allura irrid inħalli dan l-ispazju fil-ħajja tiegħi biex il-moħħ tiegħi, il-qalb tiegħi jingħaqdu fi-skiet mar-rieda ta' Alla. Irrid inħalli dak l-ispazju biex jiena nisma' u nifhem dak li Alla jixtieq minni. Mhix faċli. Għax id-dinja għandha ħafna vuċijiet. Mhix faċli għax id-dinja ġġorna magħha. Imma jekk jiena nieqaf u nħalli lil Alla xaq minn fejn tista' tidħol il-grazzja tiegħu, minn dik il-qatra issir grazzja kbira. Ejja nitolbu din il-mulej illum illi narfu dak li jixtieq minna. U li nkunu lesti illi nbidlu il-ħsibijiet, ix-xewqat tagħna skont dak illi jixtiequ. Min jaf il-ħolm illi kellu Giuseppi għal ħajja ma' Marija. Imma l-mulej xtaq differenti. Min jaf x'inhuma x-xewqat tiegħek, ix-xewqat tiegħi illum. Imma Alla x'jixtieq.
X'inhuma dawk, min huma dawk illi l-mulej qiegħed jibgħat fil-ħajja tiegħi illum biex jurini dak li jrid. Ejna mulej ħalli nisimgħu, inwettqu u nagħmlu fil-ħajja tagħna dak li tixtieq int. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnu, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier, u għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-ewwel qari laqqana mal-fidi ta' Abram, il-fidi li tinaġen biex tagħmel dak li Alla jixtieq. Nitolbuk mulej, illi jkollna din il-qabża tal-fidi biex nagħmlu dak illi inti tixtieq fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Imbagħad rajna wkoll kif il-mulej iħejjiju it-tron, iħejjiju s-saltna, l-aqwa illi dak illi ħireġ minn ġufek, dak li se jkun qiegħed fuq it-tron jagħmel dak li nixtieq jien. Jekk jiena nikkoopera ma' dak li Alla jixtieq, il-barka tiegħu tħalli ħafna frott. Ejna mulej biex nikkooperaw miegħek ħalli nagħmlu dak illi inti titlob fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Atina lajnuna mulej ukoll ħalli nifmu il-lingwa tiegħek. Kif tkellimna fil-ħajja tagħna biex bekk mhux biss narfu imma nwettqu dak li titlob minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Impoġġu quddiemek mulej il-morda, il-dawk li hemm fl-isptarijiet, il-dawk li waslu fl-aħħar mumenti ta' ħajjithom, il-paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-ħniena, il-maħfra, l-imħabba tiegħek jixxandru fil-qlub li l-aktar għandhom bżonnok. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej dawn it-talbiet u l-ħafna tal-pieħu li għandna moħbija fil-qlub tagħna. Atina dak li aħna neħtieġu għas-salvazzjoni tagħna u l-grazzja li nilqgħu dak li inti tatina. U dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tieba u l-qima edha li l-ibnek il-waħdini jimwilet minn Marija Verġni, ekku koll aħna jkun jisħoqilna naqduk qalb safja fl-artal tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kullimkien inroddulek il-ħajr. Fis-solennità ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust illi inti tajtu barus lill-Verġni Omm Alla. Il-qaddej fidilu waqli illi inti qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru il-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat u l-koll ferħana jifaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati, ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħajl kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid illi jibqa' għal dejjem. Id-demm illi jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmen tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek il-ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Iljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph il-qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostlu, mal-Qaddisin kollha illi għexu fil-ħbeberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja nduru lejn missierna tas-sema u nitolbu t-talba li tagħmel naħwa ta' xulxin. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun id-dritin kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja tina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem u nagħtikom isliem tiegħi. La tħarisx lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi il-xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna l-koll li mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ferħ ta' din il-festa solenni li llum qegħdin nagħmlu fġieħ San Ġusepp, tmajtna mulej bl-ikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina id-doni illi kollok tieba jogħġbok tagħtina. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek U ukoll. jberikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Maħbubin u lidi. Jien għandi ħafna għax ħajli l-mulej. Il-mulej kien ħafna ġenerus miegħi. L-għajnuna tiegħu ħassejta kull ħin u kull moment. Sibta b'mod partikolari f'dawk kollha li kienu parti mill-mixja ta' ħajti. Nhar is-Sibt 21 ta' Marzu huwa l-10 anniversarju minn mewt l-Arċisqof maħbub tagħna Giuseppe Merċieqa. Nistednuk tingħaqad magħna dakinhar fid-9 ta' filgħodu għal qudiesa b'suffraġġju għalih, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-Katedral tal-Imdina.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħles ejna u jieqaf magħna. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u ried ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma naffru lil minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twiret għalina u ried ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma naffru lil minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu mulet għajna li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek firna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twiret għalina u rrid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrina dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru meta sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denji, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twiet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru meta sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denji, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Stima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria il-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħelwa u tamatana, slima lik lek najtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna l-nikku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tana, dawwallejna dawlajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-trufnament, il-ġasu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek li ġisaltnatek, ikun nitritint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Kuljum għatina l-lum, aħfrinna dobietna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denji. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria il-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talb tana. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalija. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu s-Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin.
Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel tebam. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina għaddisa Alla Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk il-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħna. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Giuseppe, San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Prekam, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, inti f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk il-inqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk il-inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Imbierek San Giuseppe arus kastissimu tagħha. Imbierek Alla fil-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.